Carmelo Refalo ta' 81 sena ġie akkużat li abbuża sesswalment minn tifla ta' 5 snin. L-allegat każ seħħ fil-jum ta' tnejn f'daru fl-imsida. Refalo ġeb mhux ħati li korrompa minorenni u li ġiela tagħmel atti ta' natura sesswali miegħu waqt li kien taħt ordni ta' probation li kienet ingħatatlu fl-2020. Il-każ qiegħed jinstema' wara bibien magħluqa u mifhum li se tinstema' wkoll ix-xhieda tat-tifla permezz ta' kollegament bil-video. L-ispettur Kyle Borch ikkonfermat li r-raġel u l-vittma ma jiġux minn xulxin. Żagħżugħ ta' 20 sena magħruf li ħaddan valuri tal-lemin estrem tresa' l-qorti akkużat li jgħeddet lill-ommu u lis-sieħeb tagħha. Quddiem il-Maġistrat Claire Stafrat Żammij, Eman Cross ġie akkużat ukoll li ġarr arma tan-nar mingħajr permess bi ksur tal-att tu allarmi u li wettaq dawn ir-reati waqt li kien taħt ordni ta' probation maħruġa fi frar tas-sena li għaddiet. L-akkużat kien saħan sitra tkeċċa mill-grupp tal-lemin estrem Imperium Europa. Cross wieġeb li juħati tal-akkuża tal-armi u tal-ksur tal-probation iżda mhux tal-akkużi relatati ma' teddit. Il-qorti poġġiet li l-akkużat taħt ordni ta' supervizjoni temporanja flimkien ma' ordni ta' trattament. L-qorti laqgħet it-talba l-pledge b'depożitu ta' 300 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Il-qorti ordnat lil Cross ukoll biex jiffirma fl-assa tal-pulizija 3 darbiet fil-ġimgħa. Hija wissietu wkoll li jekk ikellem lill-omu u lis-sieħeb tagħha jista' jeħel sa 7,000 euro multa u sentejn ħabs jew it-tnejn. Kellem Glenn Michael Hoddy, Ingliż ta' 25 sena, trissa l-qorti b'rabta ma' ser aggravat. Hoddy li ġie f'Malta f'Diċembru minħabba lek sieħba tiegħu sera 700 euro fi flus kontanti mingħand mara fil-Belt Valletta fit-tlieta ta' filgħodu l-lejli għadda. Huwa ammetta l-akkużi miġjuba kontrih li kellu fil-possess tiegħu oġġetti misruqa u sikkina mingħajr permess neċessarju tal-pulizija. Fil-qorti instema li parti sostanzjali mill-flus misruqa ġiet ritornata fil-waqt li kkopera mal-pulizija. Id-difiża suġġeriet li jiżżagħżuh kellu jingħata l-libertà kondizzjonata madankollu l-Maġistrat Claire Stafrat Żammij innutat li l-imputat m'għandux indirizz fiss u ma jaħdimx hawn Malta. Il-qorti onorat it-talba tal-libertà kondizzjonata u multat li żagħżugħ 120 euro li qal li se tkun qed ħallasomlu nantu fil-waqt li ordinat l-konfiskar tas-sikkina li nstabet fil-possess tiegħu.